Min qatral kwirkeb jilequ irsom imsiebaħ tan-nar jew lill-qamar jirtbis milhom waqt xi lejl ħimet u ċar dawk ir-raġġi sħan debbija li x-xemx tifrex fiż-żerniq ma jixtux ilha infinita illi għandu il-ħalliq. Kull maħluq li hawn madwarna jwaslilna dal-messaġġ biex fiduċja l-qudiem nimxu ngħixu ħajja ta' kuraġġ. Kull maħluq it-triq jurina l-għandna ngħixu fil-ġejjien waqt li nozzu l-ambjent tagħna u ngawtuh il-kol flimkien. Il-tapit tisbihum lewna fir-rebbija mifruxin tistajjilhom rakmuwani fuq bellus mill-aktar fin l-bislandu l-qert in-naħal u l-ħjum tad-deb fix-xejn. Kulħadd jilbes nisbaħ libsa imma ħadd minnhom ma jgħin. Kull maħluq li hawn madwarna jwaslilna dal-messaġġ biex fiduċja l-qudiem nimxu ngħixu ħajja ta' kuraġġ. Kull maħluq it-triq jurina l-għandna ngħixu fil-ġejjien waqt li nozzu l-ambjent tagħna u ngawtuh il-kol flimkien. Jekk dawn l-elementi kollha ġew għalina maħluqin ma nħalluhom qatt jinqerdu bl-egoizmu tal-bnedmin. Kull maħluq li hawn madwarna jwaslilna dal-messaġġ biex fiduċja l-qudiem nimxu ngħixu ħajja ta' kuraġġ. Kull maħluq it-triq jurina l-għandna ngħixu fil-ġejjien waqt li nozzu l-ambjent tagħna u ngawtuh il-kol flimkien. U ngawtuh il-kol flimkien.